f'dawn il-jiem ta' festi, is-sema Malti jagħtih il-kulur frott il-ħila tal-pirotekniċi Maltin li b'mod volontarju iħejju spettakli li jixelu l-bnad differenti tal-gżer Maltin. Għal-lokal bħal Birgu fejn in-nar ma jistax jinħaraq minn fuq l-art, tiżdet l-isfida li x-xogħol irid jinħaraq bejn sema u l-ma. Dan ifisser biċċa u ġeħ ta' ras ikbar, għalkemm dan ma jaqtax qalb id-dilettanti li jagħmlu minn kollox biex fil-waqt li jsebħu jferħu jħolqu konvenjent mill-inqas. Dek il-dajes kollu deħl il-ħerġin, residenti tal-madwar, l-entitajiet kummerċjali, li ovvjament tipprova tissib bilanċu li tilħaq ma' kollox. Barra minn hekk kif qed nitkellmu, qegħdin fuq il-baħar, jiġifieri l-fatt li rridu jekk irridu nġorru xi nhar anke biex taħraq stess, irridu niddubbaw il-braken, taħraq minn fuq il-braken, dis-sena għandna tliet braken kbar. Għallon ta' warajja, batan kħadok il-puntun li sanużaw biex niftħu xol fuq. Lorenz Montezin, assistent segretarju tal-Aqda Pirotekniċa 10 ta' Wissu, kompla jispjega kif b'dan ix-xogħol lest, issa kollox huwa ffukat fuq il-wirja li mistennija tingħata l-ġimgħa flgħaxija. Dakinhar isir l-ispettaklu blisem La Notte di San Lorenzo. L-ispettaklu se jkun wieħed imżewwa b'nar differenti sinkronizzat mal-mużika. U għal min qed jaħseb li jaf xi ġifieri għax forsi ra ta' snin li mgħoddija, jista' jkun sejjer imqarraq. Montezin jispjega li din is-sena l-wirja se tixel partijiet ikbar tal-port il-kbir. Għandna dak il-siltiet li se jkunu sinkronizzati mal-mużika, għandna l-murtali tradizzjonali, tal-waħdiet kemm tal-kulur anke tal-beraq. Għandna diversi puntuni li biħsibna bħala għal dis-sena niftħu daqsxejn anke bħala spettaklu bħala show niftħu iktar biex ikun iktar paxxut fuq il-baħar biex ngħidu hekk. Il-pubbliku jista' jgawdi dan l-ispettaklu minn bosta postijiet madwar il-port il-kbir. Għalkemm qed ikun suġġerit li l-aħjar post fejn wieħed jara l-ispettaklu pirro mużikali huwa minn fejn il-klab tar-regatta, għax minn hemm wieħed jista' wkoll jisma' l-mużika li se takkumpanja n-nar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.